Fuq wara tal-kumpless sportiv tal-Kottonera għaddej ġmielu x-xogħol sabiex timbena pixxina imsaqfa tal-ogħla livell. Dan qed isir b'investiment 14 miljun euro hekk kif dan il-proġett wasal fl-aħħar fażi tiegħu. Sissa dan ix-xogħol inkluda twaqqih ta' parti mill-binja li kien hemm qabel filwaqt li din il-fażi tinkludi l-bini mill-ġdid tal-pixxina, uffiċini, dressing rooms u showers. Waqt żjara fuq l-għan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal kif dan il-proġett kien parti mill-manifest elettorali u qal kif din il-pixxina hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna hekk kif din il-pixxina ta' livell Olimpiku se tkun imsaqfa. Dan kollu jikkonferma kemm aħna rridu ninvestu ġewwa l-faċiliti sportivi tagħna propju sabiex nassiguraw l-atleti tagħna li fuq kollox huma anke l-ambaxxaturi tagħna jkollhom l-għodda kollha neċessarji sabiex ikunu jistgħu jagħtu l-aqwa performance tagħhom f'diversi dixxilpini sportivi li jkollhom kemm lokalment iżda fuq kollox anke internazzjonalment. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Mark Kutajjar, qal li dan il-proġett huwa fost kullana ta' proġetti li qed tieħu ħsieb Sport Malta. Din il-pixxina tkun differenti minn oħrajn, issa tkun pixxina indoor u allura anke f'każijiet ta' temp ħadd ma jkollu forsi dik il-biża u dik l-iskuża li jibgħatu ukoll it-tfal biex jagħmlu t-taħriġ. Jien naħseb li pixxina indoor kienet ħolma għan-nies għal Malta fl-isport u hija ħolma wkoll għall-Kottonera biex inkomplu ntejbu l-livell tal-post. Din il-pixxina fil-Kottonera se jkollha daqs ta' 5,000 metru kwadru b'tul ta' 44 metru u font ta' aktar minn 2 metri.